Minn meta nhar it-tlieta ġie konfermat li l-Italja u l-Ingilterra se jiltaqgħu kontra xulxin, beda tilha d-deni fost il-partitarji ta' dawn iż-żewġ timijiet. Diversi bars u ristoranti qed jintensifikaw it-tħejjiet tagħhom, hekk kif hu antiċipat li ser ikunu ħafna dawk li jażlu stabbiliment fuq barra biex isegwu din il-logħba. Hemm min saħansitra nhar it-tnejn li ġej mhux deħel għax-xogħol, ħalli jekk it-tim tiegħu jirbaħ jibqa' jiċċelebra sa filgħodu. Ħafna qed ibassru li l-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej ser tattira l-istess udjenzi jekk mhux aktar tal-Eurovision Song Contest. B'differenza waħda. Waqt li fil-Eurovision kulħadd jappoġġja l-kanzunetta Maltija, fil-logħba tal-ħadd eluf ta' Maltin u Għawċin ser ikunu fuq naħa, waqt li eluf oħra ser ikunu fuq naħa oħra. L-iktar ħaġa importanti hija li l-koll niftakru li fl-aħħar mill-aħħar dan huwa biss avveniment sportiv, kif tkellmu żewġ partitarji tal-Italja u l-Ingilterra waqt il-Breakfast News ta' One. Forza Italja, jalla jilabu bħalma labu kontra l-Ispanja u l-Ingliżi nagħmlu xew bihom. U jekk ma u jekk ma jirbħux noqogħdu d-dajħija, noqogħdu dak it-tazzan bit-Taljan noqogħdu hemm u ma nagħmlu xejn. Ġan otem ismani warani, kif jista' raġel bħalek iżomm mat-Taljani. Nhar il-ħadd mhux ħadd tkun logħba easy, imma ovvjament ser jirbħu l-Ingliżi.